che fanno? Ma ti... che fanno? E ne preparas, mi non ti tiro, non faccio bei regali. Importanti. Col paese andu e Santa Claus tiju. Jiena ta' Malta, Malta Santa. Un ċtiġi minnu eżat, allura? Jiena ho. Eżajru, mux ho helbi. Għaxko tara lilo, lilo u għandu da' natijie veru għaw edha ma' tijaw ta' sal semmis felta. Skużana għalik l-ek għak Santa Claus, imma biex jint huħi zzar nimmaġina li huħi l-kbir bħalissa jinsa fuq xie sofan relax di għara xie program ta' television. Ma' naħsax li jiflaħi għassa u wisq. Insomma, ħanajd l-ek, b'dak il-wisqi kollu, u b'dak l-affarijiet il-lejla s-sonna, aħna nibqa għaddejjen sodi, ta' ċifiri tħabbera sek xej. Un donajt, għax, kif kiena di? Un donajt li tajjeb, għax, meta d-dinja kolla għaddeja bil-reċessjoni, għanajdu li s-saddiet, insomma, reċessjoni, pero bħafna problemi, intom Santa Claus, għaddejn tajjeb, jiskom dik id-daħqa fuq wiċkom tqasmu regali. Għaddejn tajjeb, għalix aħna nippruvaw nġibu il-messaġġ tal-paċ. Qabel, dak li kol kien jitlobna regal wieħed. Illum għallaj, bilek affluenza. Illum, wieħed jitolbu 10 regali. Santa Claus, għandi kurzita, kif taddi miċċumniji jinti? Bil-rispet kollu, ġviri, skużani, forsi jak offendejtek b'xi mod. Imma għandi kurzita jien. Ma t'offendi ruħek xejn. Ħares naqra. Uħsebni. Illum il-ġurnata ma tniex naddi miċċumnija jien. Dana da żmien minn flok ċumnija. Diċċa vetta digitali. Niftħu il-bibien ta' Malta kollha. U sabiħaj il-lidin minħabba data protection taħdem biss fl-24 ta' Deċembru. Jiġifieri m'għandekx inkwiet. Jien niftaħ il-bibis ta' tfal bil-aqal. U fl-24 ta' Deċembru, m'hemmx dati oħra. Jien ġi lajt faħma, x'nagħmlu f'dak il-każ? Sinjal li kont ma tantx kont bil-aqal, aħna ma ċanna faħamta. U issa jibdu l-libsa tiegħi, kollox bl-abjad u l-aħmar. Semgħet inġor il-faħam, niġi sabiħ kieku. Daq oġbitni wis. Wow! Mrs. Claus, inta sor regali wkoll. Bella, le, mhux inqassam jien. Nippakkja biss. Kifalli, kifalli, kifalli. Nippakkja biss, qassam bobu. Allura x'kien, ġerment tara lill-Mr. Claus biss, mhux il-Mrs. Claus. Ma wara kull raġel ikun hemm mara li tieħu ħsiebu. Soppos. Għaddin jenu l-kamra menna un nejnet il-miliet. Għanda sorpriz għalejku. Għanda sorpriz għalejku. Għanda sorpriz għalejku. Jid dispjaċin intom musset jeklu maħna, pero jenu l-kamra menna Mr. Kita. Għalek fisset jeklu. Għaxa kettrit għalejku. Għaxa sorpriz għabra diġata fisset jeklu għalejku. Slele għata għata għata. Taj, taj, taj. Da' smim għadniex bi slitta u bil-reindeer u da' kollu, jina għetni ħaxsef il-quad bike. Tifem, jekk forsi kont tettejt imma da' feature ta' tfal jew x'inhu. Ma tarax, remalu bil-quad bike ta' Santa Claus. U fejn hu dal-quad bike ta' xi mhux. Sanar jokom barra l-bir. Daqshekk. Iċir intri m'għandekx bir-reindeer tiegħek. Ejja, Santa Claus ta' Malta għandu l-quad bike, ejd li jekk kif jista' jkun aktar faqa minn hekk. Għal min jaħseb illi n-nisa ma jafux jisuq. Santa Claus. Mrs. Claus issa. Mrs. Claus issa.